Fisem it-tim kollu ta' Prime Time nawguralkom l-istaġun tal-festi mill-isbaħ. U nawguralkom ukoll l-sena 2023 ittikom dak kollu li tixtieq qalbkom. F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Sara tat-tajba minn hawn ftit ieħor ser jibda Prime Time tal-lejla. L-lejla ser nospita lil Matthew Muxu Merċieqa, wieħed mill-iktar awturi prominenti li għandna f'pajjiżna. L-kitbiet ta' Matthew l-kanzunetti tiegħu smajna l-isbaħ il aħna Maltin ikkantawhom, però fir-realtà x'inhu l-proċess biex tiġi mfassla l-lirika ta' kanzunetta? Għal Matthew s-sena 2023 huwa anniversarju importanti għax fil-fatt hija l-10 sena minn meta Malta rebħet il-Junior Eurovision Song Contest bil-kanzunetta li kiteb Matthew The Start, kantata minn Gaia. Għal Matthew din is-sena hija sena importanti ħafna x'fil-fatt ser ivvara proġett li ilu jaħdem fuqu mis-sena 2018. Ħaniltaqa' ma' Matthew minn hawn ftit ieħor għax Prime Time jibda issa. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal For the love of food, golden drop. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. United Colors of Benetton. Sterimar Block Nose Baby, prodott naturali, mamur mill-ilma bahar. Sterimar, nifs aħjar, ħajja aħjar. We are Cosmopolitan Developments. Total Tools Malta. Sara tat-tajba u nilqakom għal Prime Time għallum it-tlieta ta' Jannar. Fatt kurjuż dwar il-jum ta' tlieta, ċertu Griegi u Spanjoli li jkunu superstizzjużi ma jqisux il-jum ta' nar ta' tlieta bħala jum fortunat. Ġifieri pratikament jekk kollhom jagħmlu biċċa xogħol ġdida jew nkella jkunu se jagħmlu xi ħaġa importanti jevitaw li jagħmlu għan nar ta' tlieta xi jaħsbu li l-jum it-tlieta ma jġibx daqshekk fortuna, ovvjament affarijiet superstizzjużi. Il-mistieden tiegħi l-lejla, il-ħabib tal-qalb ta' Valentina Rossi, kanzunetta tiegħu rebħet lil Malta il-Junior Eurovision Song Contest 10 snin ilu. Nilqa' miegħi lil Matthew Muxu Merċieqa. Sara tat-tajba. Kif Happy New Year. Happy New Year. All right. Jiena tajjeb int? Good, very good. Tista' takkomoda ruħek, grazzi. Tinħossni d-dar mal-ewwel. Apposta żiltlek lila jiena mett biex tħossok homu. Ħanitkellmu fuq Beyoncé. Censored version naħseb imma. Bil-forsi, għaxan għabqas għal-buddisa, inkun naqra kmini. Met, superstizzjuż int jew le? Iva u le, so jisni jek nara ma nafx ħanot attent bil-umbrella jek nkun ġewwa, ma fil-verità wkoll nemmen jien li deċiedi jekk ħatamel xi ħaġa jew le, so skont il-ġurnata. Il-burdata. Skont il-burdata. Met, għandi bżonn ftit dettalji biex nirreġistrak, isem ikun jom? Matthew Merċieqa. Matthew Merċieqa. Data ta' twelid? 19 July 1990. Ħatala? 33 Ġulaj li ġej. 33. Fejn inti mwieled, Met? Għad il-Pjeta, l-Msida Pjeta? Malta. Fejn tgħix? L-Msida. Msida? Professjoni? Songwriter. Awtur? Met, din is-sena l-10 anniversarju minn avveniment li letteralment biddillek ħajtek. Complete, l-iktar ħaġa jindejjem ngħid anki li ma' Gaia għax ħajt nitkellmu fuq il-Junior Eurovision għax kienet l-ewwel darba li Malta qatt rebħet xi tip ta' Eurovision u dejjem ngħid jien ver ningrazzja lil Gaia u lil kulħadd dik l-opportunity għax minn dakinhar ili naħdem full-time music 10 years, so it's amazing. Meta tkellimna qabel illum iddeskrivej dawn l-10 snin bħala musical dream. Musical dream. Għana meta kont żgħar kulħadd kien jgħid li biex taħdem full-time mużika Malta naqra diffiċli għax ma qed pajjiż żgħar u dawn l-affarijiet. Imma 10 years u grateful, nieħu pjaċir dejjem nieħu as in I'm super grateful. Ħanieħdok lura xar snin. Il-Junior Eurovision fejn kien sar dik is-sena? Mela, Ukraine. Ukraine kien sar. Kiev. Fitriqtkom hemmhekk waqt ir-rehearsals hekk għadditilkom minn raskom li jista' jkun li isma' ħatmorru tajjeb. Ħanajdu hekk, kienet l-ewwel darba li Malta kienet se terġa' tieħu sem għax kienu ħadu xi break ta' xi 4 years jew 5 years, so u jien
side note, kont mort il-Junior Eurovision meta kont 14 years old pala backup dancer ma Teja Saliba. Kienet it-tieni esperjenza tiegħek. So kelli esperjenza mal-Junior, qabel imma l-ewwel darba kienet pala awtur barra minn Malta x'anki qatt ma kelli diska tal-kbar dak iż-żmien u just ħanajdu hekk meta tara l-gajja tkanta, speċjalment kienet 10 years old dik is-sena, tibda tgħid ħaqqa tirbaħ għax dik il-vuċi qatt ma kont rajt bħala qabel u X'nijaqtek bdejtu tisimgħu għajdut imma backstage jew ħadd ma kien jgħid xejn? Ħanajdu tibda tisma' tibda tara l-blogs, tibda tara ċertu affarijiet u qegħdin ħanajt tajt orrejt forsi ma nafx qatt ma kien ġrat qabel so konna bdejna ngħidu bad jista' jiġri jew tibda taħseb li hemm xi ħaġa jew hemm xi mod li ma nistgħux nirpu mbagħad imma meta rbaħna dik it amazing. U mbagħad kont lucky li 2 years wara rġajt irbaħni ma' Destiny Not My Soul ukoll. Met, inti l-professjoni tiegħek hija songwriting, inti awtur il-professjoni tiegħek. Ħudna għamil wara l-kwinti. La darba tiġi biex tfassal il-lirika ta' kanzunetta, x'isir, kif taħdmu? Mela, ħafna just heart to heart ħafna drabi. Meta tiġi għal-klim, meta tiġi għal-melodies u tiġi għal-mużika naqra differenti. So, il-process dejjem differenti, dejjem ngħid laqwa li naslu sal-aħħar laqwa li jkollna diska, imma il-proċess ta' kif ħanibdew kif ħanispiċċawha dejjem tkun differenti, imma ħafna drabi jew niltaqa' mal-kantant nitkellmu nagħmlu xi satejn nitkellmu tkun qisu therapy session. Jiġifieri min jaf kemm bkejtu flimkien? Fejna ħafna minn kollu. Min jaf kemm taf segreti? Qed ngħidlek il-kantanti kollha naf naqra żgħir l-istorja tagħhom kollha. Musical therapy. Min idejn l-artiġana imnaqxa, imsawra b'materji ġentili lejn din l-art tagħna, bl-akbar attenzjoni, b'imħabba, passjoni, bajna r-reqqa u l-perfezzjoni. Ideali u mamula biex ninżamm għal dejjem. Hekk maħluqa Maltija, pura, innemnem. Nemnem, xem artiġanali mamula bimħabba. Met, dan is-sajf iż-żewġet il-best friend tiegħek. Dak li kien meqjus it-tiġ tas-sena. Kienet esperjenza amazing u ġas kienet xi ħaġa li jiena nistennewha mħabba ovvjament kien hemm il-pandemic u dawn l-affarijiet sew xi ħaġa li jiena nippjanaw ħafna. Imma vera kien it-tiġ tas-sena? Honestly, kienet inkredibbli. U jiena li l-aħjar momenti kienu, għandi daw il-momenti fej tara l-Valentina, xinini nafa meta kienet żgħira u just tibda kien hemm ċertu momenti, anki meta konna d-dar magħha belek, Valentina ma tantx nara ċitata, tinsar għandha l-konflitt imma dik in-nar kienet excited kienet daw l-affarijiet li kienu zbieħ ħafna, imma l-aħjar moment kienet meta marret biex tilbes il-libsa u konna kollha barra u kien hemm Stu, kien hemm Charles u kien hemm aħna konna close ħafna x'konna morna Crete għal-ħens tagħha so konna vera konna close u meta ħarġet kulħadd beda jibki, ma anki qibdet tibki, ma nafx ċala ma x'qibdet tibki u mbagħad aħna ġest kulħadd emozzjona ruħu. Kienet moment li qatt ma esperjenzajt, għax qatt ma kont bridesmaid qabel, u qatt ma kont groomsman, so dik l-ewwel esperjenza tiegħi. Imma ġest number one il-ħabiba dak naf kemm tħobb lil Carlo, naf kemm hu jħobbu lil xulxin, so tkun taf li tkun parti minn dak il-moment sabiħ, it was amazing. U kien hemm moment ukoll wara t-tiġ kollha spiċċajna mal-art niklu chicken nuggets. Dak momenti li ma tistax tinsa. Amazing. Met, din is-sena hija artistikament sena importanti ħafna lik. Ħafna. Proġett li lek taħdem fuq u mit-2018. 2018. Fej kont meta ġitek din l-idea ta' dal-proġett? Mela. L-ewwel darba li vera ġin l-idea kont hemm f'nofs Nepal għax kont għamilt 3 snin mort darbit qabel 2020. U ġejt lura mħabba l-pandemic fil-verità. U mort fuq ħafna minn daw self-discovery journeys. So kont naqra lost, nistgħu ngħidu hekk. U ħadem ġifieri dan il-journey. Ħa ngħidu hekk, fil-bidu dejjem rġajt mort lura x'bejt naħseb li kull darba qed niġi lura. Qed naħseb li jisni iktar confused minn meta mort, so kelli bżonn mort darbiet jiena personali. Imma
Kien hemm moment konna dal-post hemm konna sejri minn Kathmandu sa Pokhara biex kont semmur nagħmel xi trek fil-Himalayas. U għalulna li da triq vera ħażin ħafna nies jimutu għax kien hemm ħafna accidents daw l-affarijiet. Ġifieri pratikament it-triq li bdejtu s-suq fuqha. Kienet small ħafna, ma kien bumpy ħafna, just diffiċli ħafna. U l-unika mod li tista' tmur jekk mhux ħadd għandhom airport wieħed dak iż-żmien kien hemm airport wieħed f'Nepal. Kien f'Kathmandu, so jekk trid tmur minn ximkien kien bżonn tuża jew il-buses jew hekk. U konna għaddejjin u mbagħad waħda kien hemm xi ħofra jew ma nafx u konna literally konna hekk. U ma nafx ġara dak il-moment fejn kont hekk u ħsibt li mhux ħajkolli mhux ħanejx bdejt ngħid le għax nibżgħu tagħmel dil ħaġa qabel ma tmut. U ma nafx ġiet l-idea f'moħħi u mbagħad ġejt lura x'kien hemm il-pandemic, suppost kont se nibda dak iż-żmien, imma kont bdejt sistit, imma issa ili xi 2-3 years non-stop. Kemm fallilna biex nisimgħu d-dettalji kollha? Sum. Dal-waqt. Ġifieri nsegwi socials tiegħek biex inkun naf id-dettalji kollha. Fil-verità jekk in-nies anki ili ma nagħmel affarijiet fuq television dawn l-affarijiet ħafna żmien għax kelli bżonn ħin għalija, just kelli bżonn I need to fall in love with art again. Dik kienet iktar ħaġa importanti għalija biex tissir jisu xogħol u jimbdejt meta kelli 4 years old. Mami tgħidli kont fin-nappi meta kont tgħidli li trid tagħmel affarijiet fil-mużika dawn l-affarijiet. U mbagħad grateful għal l-affarijiet kollha li għamilt, imma kelli bżonn just dik il-pause anki social media dak iż-żmien. Tuħu naqa' break. Ili naqra off imma issa slowly. Minna u ftit ieħor nisimgħu id-dettalji kollha. Met, ħammorru għal waqfa żejra ta' riklami, kif niġu lura ħan nitkellmu fuq, isma' naqra. Queen. Mini? Queen Beyoncé. Inti ltqajt magħha. Xerba darbit. Ħammorru għal waqfa żejra ta' riklami, u ħan nisimgħu id-dettalji kollha ta' meta Matthew ltaqa' ma' Beyoncé, fa' hemmhekk. We believe that people should be proud to show where they live. We only use experts and trusted contractors to work on our projects, who are also continuously supervised by our dedicated hands-on architect and project manager. We build nicely designed projects on time, using high-quality materials while respecting the neighbors around us. We are Cosmopolitan Developments. Freedom! So fresh, so new. Okay. Freedom! It's all for you. All for you. Freedom! Total Tools. Super on quality, super on price. High pressure washer, 1400 watt, 130 bar. Al prezz ta' €150. Total Tools Malta. Segwina fuq Facebook. Għalkemm ngħix ħajja maġla qatt ma nissagrifika l-klabnina. Is-sopa pommi ma' ideali, magħmulin f'Malta minn ingredjenti friski, bla preservanti. Għand is-supermarket u ħwienet ewlenin issibhom fil-friġġ u letteralment kemm issaħħan u lesti biex tikolhom. Issib varjetà differenti ta' sopa pommi ma', konvenjenti u b'toma mill-aqwa. Int u l-familja tiegħek faċilment tikol bnin f'kull ħin tal-ġurnata grazzi għas-sopa friski pommi ma'. Soup so good, everybody wants some. Prime Time, jawguralkom il-festi tajba. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali.
Narakom lura għal-Prime Time il-lejla qiegħed fil-kumpanija tajba ta' Matthew Muxu Merċieqa, wieħed mill-iktar awturi prominenti li għandna fil-Gżejjer Maltin. Ovvjament rajna l-isbaħ l-ħna smajna l-isbaħ l-ħna jkantaw ix-xogħol tiegħek. Met qabel tlaqna r-reklami bdejna nisimgħu il-music ta' Beyoncé. Il-Queen di. 4 darbiet iltaqajt magħha. 4 darbiet iltaqajt magħha. Kif iltaqajt 4 darbiet? L-ewwel darba kont żgħar u kienet rigal ma nafx kif ma kelli xi 14 u l-mami u d-daddy kienu għamlu xi ħaġa u ma Destiny's Child kienet u kienet ma tlieta li huma ma Kelly Michelle u ma Beyoncé. U fejn iltaqajt magħhom? Backstage qabel il-concerts tagħhom. Mbagħad kien hemm żmien għax kelli signed Londra meta kont 19 u just kelli nies li kienu they used to help us out. Networking. Imma dejjem kien hemm moment vera sabiħ ma' Beyoncé għax il-lota Beyoncé għalija l-ikbar stilla li għandna fid-dinja bħalissa. Għalija naf li mhux għal kulħadd, imma għalija living legend. U niftakar darba kont meta tajt magħha qabel ma titaqgħu magħha jgħidulek għandha bżonn don't hug her, don't this, don't do that. Kind of it took rules. And I entered, I was very careful and she noticed I wanted to hug her and she came in and she hugged me. And after we were speaking and she was speaking to me, I was going to fuq il-mużika u daw l-affarijiet. U mbagħad kien hemm il-bodyguard u għalila isma' daqshekk għandha bżonn tmur. Waqfitu għatu I decide when the conversation's over, not you. Kind of jien il-boss hawnhekk. U dawn like xi 5 minutes oħra nitkellmu fuq l-affarijiet. U dawk il-5 minutes ħassejthom golden. Qatt ma ħassejn daqshekk. U darba kont iltaqajt u għaddilek xi kumment fuq il-hairstyle. Għax meta kont żgħir kont kelli xahar jekk fil-verità, so ġajt jisni mort lura kif kont. History repeating itself. History repeating, it's refreshing. Meta bdejt l-art, bdejt kontekst u li ħanerġa' nagħmel ċertu affarijiet irid nerġa' get back into my safe zone. Imma basically kont tajt magħha u kont tajt xahri ma kont qed ngħix Londra dak iż-żmien, so l-ħbieb u l-familja ma kinux ma kontx nintaqa' magħhom. So l-ewwel persuna li b'indunat li kont tajt xahri kienet hija l-ewwel ħaġa li għad you cut your hair but ġifieri baqgħet tiftakrek minn qabel. Baqgħet tiftakar, so amazing xi ħadd bħal diet li żammet il-memorja. Met, grazzi ħafna tal-li ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla. Ir-ris u good luck għal dan il-proġett li ħadni dimna ftit tal-ġimgħa toħra. Issa ovvjament l-dettalji kollha jkunu barra, irġa' jawwek ħalli ovvjament taddinna aktar dettalji. Give you more details. Tajjeb. Għandi ftit rigali żgħar biex nuri apprezzament tal-li ġejt tiltaqa' miegħi, ħadd titlaq minn hawnhekk b'ħafna tom it-tajbin għax fil-fatt grazzi għal kunna li għandna selezzjoni sabiħa ta' prodotti jkunu sosis li jekk tikkombinhom mal-ingredjenti favoriti tiegħek toħroġ toma perfetta, kif ukoll grazzi għal yogi tiegħek għandna selezzjoni sabiħa ta' tejjiet naturali. Kif ukoll grazzi għal Benessere Spa għalik għandna numru ta' trattamenti biex meta trid inti tista' tmur benessere, tirrilassa u toħroġ minn hemmhekk mimli enerġija lest biex taħdem ħafna iktar. Grazzi ħafna Matthew. Thank you ħafna. Kompliment tas-sera tat-tajba. Thank you. Lilkom it-telespettaturi ngħidilkom grazzi tal-li kontu miegħi l-lejla, nawguralkom il-lejl it-tajjeb qabel ma nħallikom nixtieq inħabbar illum eċitat ħafna biex inħabbar kompetizzjoni ġdida flimkien ma' Nemnem. Issa l qegħdin noqorbu bil-mod il-mod lejn il-festa tal-maħbubin jum San Valentino flimkien ma' Nemnem aħna rridu naraw il-koppji li jħobbu jaraw Prime Time. Ibatunna ritratt tagħkom bħala koppja, irrakkuntawna naqra ftit dwarkom u jekk intom tkunu rebbieħa mbagħad grazzi għal Nemnem għal jum San Valentino ser terbħu rigal sabiex jum San Valentino għalikom bħala koppja żgur ikun speċjali ħafna. Qed nistenna ritratti tagħkom permezz ta' Facebook jew nkella Instagram, għamlu kuntatt miegħi faċli ħafna biex issibuni jew imbonnici.tv. Qed nistenna ir-ritratti tagħkom. Grazzi tal-li kontu miegħi, nixtieqilkom il-kumplament tas-serata tajba ngħid grazzi lil Zara li ħadu ħsieb jipprovduli il-ħwejjeġ u niltaqgħu għada tinsewx għada ovvjament inkunu qegħdin hawnhekk fit-8 ta' filgħaxija. Saħħa u l-lejl it-tajjeb. Ciao. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Sciator Rona at Continental Cars. Esprit. Sterimar Blocked Nose Baby, prodott naturali, mamul mill-ilma bahar. Sterimar, nifs aħjar, ħajja aħjar. We are Cosmopolitan Developments. Total Tools Malta. Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Eva Garden. Privé Hairdressing. Oriental.
f'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.